Inni naħseb dal-aħħar 3 ġimgħat nipprova nsib il-ħin tajjeb biex nivlogja. Daniel għalli snin għandna studio ġdid tal-Pilates. Għaluli English jiena. Yes. Hopefully xef Victoria prova. Xajtom minn second hand store. Illi sana nivlogja fuq YouTube. ċerti li eventualment ħamurru Malta. Hello. Inta xdejt li ħanaqbad nivlogja l-lum għaliex ilni naħseb dal-aħħar 3 ġimgħat nipprova nsib il-ħin tajjeb biex nivlogja u għedt, you know what, ħanqbad nivlogja issa. Illum l-erba' u bħalissa qed insajjar qed nagħmel kemm il-meal prep għal-għada, għal-lunch tax-xogħol u għal-breakfast insomma tal-ġimgħa u rrid insajjar għal-lejla u ħansajjar doppju biex ikollna għal-għada u qed ħanqbad nivlogja bħalissa xi 7 neqes kwart u qed nipprova naġġel għaliex illum wara l-ikel insomma jien dan irridu mmorru nixtru minn Action għax għandna xi affarijiet li għandna bżonn nixtruhom u nitrateni u mort nixtri dalgħodu f'nofsinhar fil-break tax-xogħol u ma laħħaqx nixtri l-ollarodi. Vera nibdeq nixtri ħjar fil-plastik hekk għax vera mhux neċessarju ma kellix option oħra llum. Kelli mor Albert Heijn, x'għadha ngħid. Għax għandna bżonn nixtru bozza għax tal-living room kienet qed tittebteb u rrid nixtriha. U dalgħodu ma ntiċpajx kemm ħanixtri affarijiet minn Albert Heijn u mbagħad kelli wisq affarijiet so spiċċajt ma morx Action so irridu mmorru issa u hemm xi affarijiet oħra insomma wkoll li rridu nixtru. Basikament illum li ħanagħmel chicken wraps vera faċli xejn ta' barra minn hawn. U actually, ħadna nsajra, ma xkienu jimmarinaw. Ma sorry, diġa very all over the place dal-vlog. Ħarġbor xari, tunni sekonda. So, il-lejla ħana għamel chicken wraps. Diġa immarinajt. Il-chicken għaw, irrit nagħmel loads għal-breakfast ukoll u għamilt naqra ross għax ħana għamel tuna rice bowl, vera għamela ta' spiss di, imma ħafna għamela xej differenti għax m'għandix kollox. U għal Daniel minn flok, I really want to take myself għax laħar darba li għamil ċili kon karne kienet baqqa ftit u friżajtu so jista' jieħu daku. Meħe, ħana ħorġ l-affarijiet. Meħe, bażikament thank you ħafna tal-li klikkejtu tal-video. Inda xejn ma nivlogja hekk dat-tip, ma nafx tip ta' videos tippreferi u intom jekkux meta jinnaf noħorġu fil-weekend, jew jinnaf meta nagħmlu xi day trips u hekk, jew just day to day life. Għatul il-ġimgħa matul ix-xogħol. Insomma ħankompli nsajjar. Mbagħad inkellimkom aktar tard meta l-lest li kellu hekk. Ma nafx ħanider imma lesta. Ma ħanibda nagħmel ir-rep. Insomma. Kemm trid ta' dan 3, 4? 4. Jekk tgħidli 5. U reps ma kellhomx whole wheat, so kelli nġib daw. 1, 2. U ħawatna għamejo bil-barbecue. Nafri mux the healthiest, imma it's fine. His and hers. They get this with? Yeah. It's very healthy. Tissa. Daily. La, mux dal tajab. Daily post-dinner walk bħal żewġ xjuħ li marru jimxu wara l-ikel. Llum imma kif tgħid swob bil-Malti, is-sos twexx, is-sos twexxejnija għadek dik il-tnejn. Ħammorru Action insomma flok tilkom. Aħħar darba li ġejna Action ġejna xi 5 minuti qabel magħlaq. Waqt kemm ħarsilna bl-ikra. Ġib troli. Diġà bdew ġibu tal-miliet ma dof naqa early. Din hija l favorita tiegħi ta' dejjem tal-Hello Snacks, il-loro di Twix daqs ix-fija. Konsiderazzjoni. Tara d-dejm. X'għan jieħdu, x'għandek aptit? Ma nafx ħaġa. I need something. Imma għandna il-pana kotta l-lejla. Roċek. Ma nafx ta' Nothing tickles your fancy. Pana kotta. Għasanna l-ura ħanamlu a very adult haul. Il-toilet paper ma jatim.
The-snack of choice ta' Daniel li ġaħom minnom jgħadi. Jiena, snack of choice tijaj. Daw. Daniel għalli jisni nanna, jisni xieħa, imma wejja daw vera inħobbu l-biskit jiena. U kalli bżon ukoll container jekk bħal di biex meta nagħmel il-cookies jiena u hekk kolli fejn nirfaħħom, ġej nispiċċa nirfaħħom fil-boros tal-plastik. It's not very sustainable. Biex nispiċċa nagħmilhom, so għandi dawk. Colored catchers. Tajta li għax kelli bżonnu. Detergent. Bin, boros tal-bin li nispera joqogħdulna għax ma kellhomx nixtru s-soltu. Suppost hemm borż oħra ta' ma baqa' waħda nfos. Ma tagħmilha, suppost joqogħdu naħseb. Okay, by the way, dak id-dishwasher jekk qed tisma'. U il-botox li jaħdilkom. That's it. That's our haul. Issa nejna jizbarazza, irridu nonxu wkoll actually qed niftakar. U għad nirrid nagħmel loads. By the way, di bħanna kotta li għamilt is-sib li għadda u baqalna 3. Bum, uħanda wara. Pero, ma sibx li jħaraq bizzejiet l-ilma. By the way, biex neħija, titixxarab it-tin bil-misħun biex il-isa tinħal minn mat-tin. Mbagħad id-dawara. Naraw, l-ħar darba fail jaqsam, 1, 2, 3. Maħarġiċ. Ta' għazziet ċaħdu. Lej, tkun jaħraq iktar. Okay, round 2. Suppost jaħraq iktar. Tifla ta' Tyson Fury, taf minni? Le. Le, taf minnu Tyson Fury. Ija. Tyson Fury daughter Venezuela. 16 years old. Issa, ħalib. Lej, darba ma nerġax nagħmilhom f'muffin trays aw f'cupcake tins. Araw kif ġew ma' wija. Issa għandi il-beri kuli, qas naf xejdulu kulu. Ma nafx u ħanitfaħħom fuqhom. Straġi għamilt imma msomma. U għada actually ħanerġgħu nagħmluha għax dal-weekend ħajġu l-ġenituri ta' Daniel u ħnamlulhom panna kotta. Bizzejet hekk taħseb naħseb bizzejet u. Cheers. Ġak din somta ma insomma. Yum. Fidejk. Hello, waslet ġurnata oħra. U illum il-ħamis by the way, u jekk hawn daqsxejn storbju għaliex ġejt studio ġdid tal-Pilates. So min isegwin fuq Instagram jaf li waqt il-period recovery msamma provide Pilates u llum ħaniprova reform il-Pilates għal-ewwel darba. Għatmaltu ġifieri ovvjament ġillajt videos u hekk ta' nies jippruvaw imma jien qatt nipprovajtu u kien hawn daqsxejn bike ride twila, għamilt xi 20 minutes naħseb insuq. Ħanurikom fejda. Eżin, mux għax tafu fejn u dejn Boston tom sewa, ma varjat f'location stramba to be honest. Fejn mur Pilates normali, ħafna iktar accessible. Meħan, prova xaġa differenti f'lok il-gym, għal-kem to be honest vera għandi qtuħ tal-ħam f'siq. Il-biraħ mort il-gym u kont li ma nagħmel leg day xi ġimagħtej u apparti li kont qed nieħodha vera easy ħabba l-period recovery u x'nafjen. U l-biraħ provajt nolli daqsxejn il-weight. U għed ħanamla l-biraħ fuq ġurnata qabel, għalix jiena normalment iqtuħ tal-ħam jumej wara leg day kun nar, so għed forsi nkun okay għallum, imma ma nafx. Hopefully jirnexxieli niċċaqlaq u għek, suppost it's an easy class, it's a beginner class, so issa naraw. Ovvjament mux ħanifilmja għalix nistħi, parti li kuna minn nies, imma mbagħad nkellimkom wara biex ngħidilkom kif mort. U issa nurikom l-studio wkoll. U to be honest ukoll. Sibt deal sewwa, dadu kif jiftaħ l-studio, kellhom deal, żewġ classes għal 25 euro, so 12.50 kull class għax il-bibdejt insib kienu xi 30 kull waħda u vera expensive, like out of my budget. So hopefully worth the price. Ma nafx jekk inżommux dal-habit sa reform il-Pilates għax again da xi expensive. Il-Pilates classes li mur is-soltu kull huma 10 euro kull sija ġifieri per class li very affordable in my opinion.
imma reformer mhux daqshekk. Rejs ħan idħolx naħseb suppost kanu nkunu hekk 10 minutes qabel u edaw 10 minutes qabel tamma saqilni naqxej jredden. Hello, wasalt id-dar. Actually, ħanibda nsaħħan tiġiġ, irrit namlu, irrit nsaħħan irrit nikol insomma u reps tal-biraħ. To be honest, taf l-qas nafx naħseb, mux ma nafx insomma, naħseb għazilt klas wis ħafifa, ma kienitx intens li għamin fil-verità imnalla ma kienitx intens għax tuħta laħam li kelli naħseb li għandi, ċoħe ma konċ kapaċi nkampa kieku kienet klas da xektar intens. Saqsejt l-instructor kieku li mlaħjar nibukja jekux id-deep reformer pilates jew power reformer pilates u għat li deep aħjar għax xtaqxar xektar intens u naħseb it-tini lesson it-tini klas ċoħe nibukja lila. Pero to be honest, taf li mux li ħad għozza sek, nipreferi met pilates. Ma nafx, one iktar intens naħseb. U tu, ħassejt nisieda fuq dajsa jienu nammel il-pilates. Ġber toqt ċaqla imsomma u tħares il-fuq. Ma nafx ek, mux li laqatni daqsek. Nirkom il-verta. Nipreferi naħseb pilates normali u gym u ġiri. Ma mux għamil għalissa ma sax immur niġri. So in the meantime inkampa daqxej pilates. U to be honest, nuhu għost immur pilates klas għax man nis. So tkun daqxie iktar motivated u ek nħossni jisni qed nissoċjalizza volja ma nkunx do you know what I mean? In-nies vera kienu għarrajt ġifieri ma li rawni qalu li jarjuni u jaqgħu għax ħassejtni lost. Kienu għadhom kif joħorġu grupp twilight mill-klass li kien hemm qabel. U jiena like hemmhekk. Dak nistenna. Qalu li ħajjarjuni u insomma xaħat introduċa lilu nifsu. U nsejċ kien jisema to be honest, kolla kienu daġ, bdejt kamu bid-daċ ma bdejt nifhem xej. U jina għajta ħares lejhom qalu li English u jina yes. Imma next time nibukja id-deep class. Issa ħan ikol, nibgħat ximur naħsar xari għax maħmuċ. U irrit nagħmel panna kotta għal għada ħan nistija għax ġattilkom fil-vlog. Imma għada ġejjin nġirru t-rata Daniel. U naħseb il-vlog ġifieri ma il-vlog ta' dal-weekend ikun vlog ieħor naħseb. Mħer għamil panna kotta, fala xijom bat ħansajru plattaġin. Uma għada mux ħajkunu għawnek, ħajmorru jitrektu ċaħna maħadniex lif, għax ma kanniġ bizziet lif, meħbat għataw l-ħin maħumor nofsinar. Ħanikol, u inkellimkom meta namel panna kotta jwar nħasel msomma. Hello, id-deċidejt li ħanamel panna kotta qabel ma immur naħsel. So, ħanibdija. Vera sempliċi to be honest, jina vera ħsibt li komplikata l-panna kotta, immek xej veru le. Issa nħalli riġetta li jatnuża insomma. Pero mhix riġetta fancy jew iktar ġifieri. U l-aħħar darba mill iktar minn dal-ammont u kelli naqa' xej wis to be honest. So issa ħanamel 2/3 tal-riċetta. Għamin għal-4 minnis xorta probably kolli iktar minn 4. Il-riġetta li jatnuża tgħid powdered gelatin, imma ma stajtx insib jien, so xtrajt sheets tal-ġelatina u bħalissa din fl-ilma kiesaħ biex mhux idubu. They soften, ma nafx kif tgħidha bil-Malti. Ups. So il-krema u t-sokkor fuq in-nar nħallu tek. Rrid 67 grams. Ġista kemm jibda jtek u mbagħad wara nitfgħu ftit ħalib daġa kont iżintu biex żgur ma nixorbuhx għax kont insejt nixtri. Ups. Ħalib u nitfgħu l-ġelatina u mbagħad fl-aħħar meta jlissi kollox kemm nitfgħu l-vanilla essence. U to be honest, iktar ma tuża vanilla essence ta' kwalità tajba jiġi aħjar jiġifieri panna kotta. Somma ħanħalli dik it-tek. U in the meantime, ħanibda nagħmel kuli, ma nafx kif tgħidu, imma jew nixġara. Il-frott ta' fuq insomma jinsu likwidu naqra. U qasa għandi frawli, l-aħħar darba metob il-frawli, ma s-sada kemm. Kej ħajkoll impoġġihom. Għax inkella mhux ħajku jissettjaw dritti. So hopefully Chef Victor japprova.
Le Chef Victor u x'sa jibda Master Chef. Insomma, daw irridu jqogħdu barra għal 20 minuta qabel indaħħalhom fil-friġġ. U by the way, daw xajthom minn second hand store. Kienu 35 cents each. U xajt 6. To be honest tajt ta' naħseb nisseparhom f'6 b'kollox, imma hekk imlejthom daqsxejn, so għandna 4 wieħed kull wieħed naħseb biżejjed. Xtrajt di wkoll €1 vera tajba tal-Pyrex. Container għal meal prep. Xtrajt di li tasal tal-larinġ ukoll, ma naf fejn il-wiġġ Daniel. Fejn għamiltuha? Għaru xeda taħt il-form. Okay. Għadaw. Di kienet xi 25 cents ukoll. Xtrajt ice cream scoop biex nagħmel il-cookies, 25 cents. U l-aħħar ħaġa jekk rajtu il-vlog ta' meta ġew ebi. Xtrajt 6 tipo shot glasses, ma nafx jiġu shot glasses daw naħseb. Shot glasses jiġu daw. Naħsebu. Għax ma kellix, mhux għax aħna nieħdu x-shots, ġifieri, ma għandi żewġ drinks, wieħed Ġappuniż u wieħed Greek fil-friġġ. U dak suppost taħodhom in small sips u kienu naqfani nieħduhom il-mag. So issa dal-weekend indew nsejt xejdulu. Da il-spitiko naħseb da li ġabulna qebbi umeni lil Ommu Mr. Daniel. Insomma bargain. Dawk ukoll kienu 35 cents jew 25 cents il-waħda. Anyways, ħallesti dil-panna kotta ħun ħażel. Hello! Il-fat li qed impoġġi għaw tfisser ħaġa waħda biss li ħankun qed irredden, naħseb is-soltu hekk nagħmilha. Taraw il-basket tal-hello. Hello. I mean, diġà taraw il-vlog, imma għaddi ġimgħa mill-aħħar klip li filmjajt. Għadni rrid nerġa' naqbad daqsxejn ritmu ta' vlogging. U vera ħanipprova mill-lum, kont qed nitfa' ħafna stress fuq innifsi li bil-forsi rrid nippostja na Sunday, imma li ħanagħmel illum ħanifilmja dil-biċċa tal-video. U nirrisjaħ hopefully intella għada. Ġifieri jekk taraw il-ħamis 9 Ottubru irnexxieli. Milux tfajt post fuq Instagram fuq story ġifieri to ask for your questions għaliex ilni sena nivlogja fuq YouTube iktar minn sena xo issa, sena li tfajt l-ewwel video issa ġimagħtejn ilu. Ta' parsi dal-video tal-għan ġimagħtejn ilu. U I can still celebrate ġifieri, so whatever. Għasajtkom forsi jekk għandkom xi mistoqsijiet u kont ħanagħmel daqsxejn Q&A żgħir qasir mhux ħantawal ħafna u żgur mhux ħantawal ftit għadbaqali betri fuq il-kamera. Imħed ħanwieġeb daqsxejn il-mistoqsijiet tagħkom biex anka just to get back into the rhythm of me talking to a camera għax dal-aħħar ma nafx għala vera tinsiba diffiċli inkellem kamera, isni qed inħossni stramba u ma nafx I was not feeling myself the sajf, so vera kienet diffiċli. Imma hopefully minn dal-video l-qoddim it will be a normal thing for me again. Ma speċiet ma vlogjajċ il-weekend ma Ommu Mr. Daniel by the way għax naf li fil-klip ta' qabel naħseb semmejt li ħajġu, imma again, just vera xtaqt ingawdi bla ma nqot neħesilja fuq il-kamera u li rrid niġbed dik il-party u hekk u it was a nice weekend, irrilassajt bla pressure ta' xej, issa I need to get back into routine għax tajt daqsxejn. Imma sena fuq YouTube qatt nista' nemmen to be honest li għadni qed nivloggja. To be honest, dal-aħħar ukoll ma kontx qed nipposti daqshekk għax l-engagement fuq il-videos mhux li qed ikun xi l-aħjar, not gonna lie. U bdejt ngħid jisni qed nipposti għal xejn, ħadd ieħor mhux jieħu gost jarani, so what's the point? Imma mbagħad ftakart li bdejt nivloggja għalija nnifsi u mhux għal ħadd ieħor, so it's always nice to be able to look back on some videos insomma li kelli, speċjalment mal-familja u hekk. Jekk għadkom ittarawni minn mindu bdejtu seguni mis-sena l-oħra, thank you. Għax naħseb kieku engagement huwa zero, żgur ma kont nitfa'. Irrid neditja il-video tad-Dolomiti, ma nafx kont semmejt fuq il-vlog li sejra d-Dolomiti, min segwini fuq Instagram jaf insomma li morna Dolomiti, jien u Daniel mal-familja tiegħi insomma. U għadni rrid neditjah u naħseb il-video ta' wara da jkun dak. Ma nafx, se naraw kemm x'nilħaq neditja u hekk dal-weekend għax għandi xi ftit videos in the pipeline u ġas mhux insib ċans nivloggja għax madof neditja għax il-ħajja vera għaddejja maġġa bħalissa. Imħeb, ejja ħalli in the next 5-10 minutes inwieġeb dal-mistoqsijiet qabel ma taqali il-battery. Naħseb tajjeb nibdew b'dil-mistoqsija xi very fitting for this 1 year anniversary on YouTube thing, insomma. Xi ħadd saqsini għalli l-imkien li żjed video l ħadd gost tiffilmja teditja.
ħanaqas. Tiflaqs naf. Ara, in general, l-iktar nħoss neditja meta nkun man nies mhux meta nkun waħdi. Għax ovvjament waħdi jisni I'm just reliving the things I said u nkun naf x'ħajjiġri u hekk, so xejn ta' barra minn hawn. Imma so meta nkun mal-familja mal-ħbieb dawk dejjem jibqgħu l-isbaħ. U actually, naħseb l-iktar video li ħadd gost neditja kien naħseb dak kien għax niftakarni meta rajtu bdejt ngħid wow. U dak kien l-ewwel video wkoll fej kont irtqajt ma' ħafna nies. Insomma, l-video kien ma' flow of thought xejn. Il-video kien l-ewwel video li tfajt dis-sena, so tal-ġimgħatej li kont għamilt Malta insomma fil-meta mort il-miliet u għax ukoll kienet l-ewwel darba li mort Malta wara li bdejt YouTube. So so kulħadd hija tiffilmja u hekk ta' fint kont għadni qatt ma ffilmjajt quddiem ċertu ħbieb u hekk. U anke li kont ħadd gost neditja ħafna kien ta' meta sifirt ma' familti l-Italja is-sena l-oħra f'Novembru. Imma dan particular ta' meta mort Malta u kelli video twilek ma' ħafna nies li nħobb, vera kont niftakar li ħadd gost neditja. Li ħadd gost niffilmja wkoll ir-reaction tal-imqaret tal-ma tax-xogħol għax vera kienet tad-daħk, kienet l-ewwel darba li qatt tiffilmjajt quddiem in-nies tax-xogħol u għedtilhom li għandi YouTube channel vera kont hekk anzjuża, imma actually vera kelli support, so dak vera ħadd gost niffilmjah. U wkoll dak tal-meta bdejt insajjar xi ħaġa differenti kuljum, xi ħaġa Maltija, differenti kuljum għal-ġimgħa insomma dak. Ħanara mistoqsija oħra. X'ħadd qalli, not really a question, but how possible would it be to put English subtitles in the vlogs? Sakemm l-AI vera jsir tajjeb u jkun kapaċi jifhem x'qed ngħid u jagħmel is-subtitles waħdu mingħajr ma jkolli għalfejn noqgħod nirranġa kull kelma li toħroġ minn ħalqi. Għalissa daqsxejn possibbli għax vera tieħu ħin niftakar għandi subtitles għal xi 3 videos minn għalija, l-ewwel 3 videos li postjajt u meta ngħidilkom vera domt biex nagħmel subtitles naħseb mhux biċċajta. Domt satej fuq kull video biex just irranġajt is-subtitles. So sorry għalhekk ma nitfax. Subtitles stressmi taf kondi ħbieb li ma jifhmux li mhumiex Maltin li saqsuni imma ma nistax, m'għandix ħin, sorry, bil-kemm ma insib ħin biex neditja. Mistoqsija oħra. Di oġbitni. Xogħol jew karriera li tinteressak jew tikkunsidra li forsi hija differenti mix-xogħol tiegħek bħalissa. U to be honest bħalissa vera għaddejja minn żmien fej I'm mhux questioning my career tax, jiena vera nieħu gost naħdem fix-xjenza as in like computer science ovvjament u software u I love problem solving, ġifieri vera toġobni l-karriera tiegħi, imma mhux ħanikdeb veru toqtolni dil-ħaġa li ġurnata sieħa bil-qiegħda quddiem screen u ħatgħiduli l-allu għadek fil-bidu, veru għadni fil-bidu mek noqgħod ngħid, tipo jien għandi 40 sena oħra hekk bil-qiegħda quddiem screen. Fis-sens okej vera tħaddem moħħok ta' ġifieri mhux ġust tkun qed tiscrollja jew tagħmel affarijiet bla sensu repetittivi, imma veru ma nafx jiena persuna vera enerġetika nkun nixtieq niċċaqlaq nimxi u hekk u xi kultant it gets a bit frustrating. Ġabni l-idea li hekk naħdem iktar man-nies, biex ma naħdimx man-nies issa tax, ġifieri meetings u hekk kemm għandna ħalaq. Imma hekk tipo dik li jkun hemm il-people satisfaction, toġobna ħafna lek xi kultant. Naħseb ġidelli tuni ċans. Għadha tajtni ċali. Anyways, għax mar jiġri. X'kont qed ngħid? Għalhekk kont nieħu gost nagħti ħafna tutorials università xi jsek l-istudenti japprezzaw li tkun għamilt magħhom u hekk u peress li jiena naħdem f'punt fejn ma tantx huwa customer facing xi kultant hekk inħossni mhux pointless tali qed nagħmel imma m'hemmx daqshekk recognition. Fimt għalhekk anke eżempju meta nitfa' vlogs u jekk nara l-kummenti tan-nies jgħiduli vera nieħdu gost narawk, ngħid għandi xi tip ta' purpose. Fimt ix-xogħol inħossni jisni ma tantx għandi purpose għax ix-xogħol li nagħmel jiena mhux li huwa daqshekk customer facing. Imma to be honest ukoll il-qudiem nixtieq li naħdem xi ħaġa li it's not 5 days hekk inkollu rutina, nixtieq li nkun daqsxejn iktar free għax meta nqgħod naħseb meta nrabbi l-familja nibda nibża li ma tantx ħajkolli ċans biex nrabbiha jiena, il-familja x'trid taħdem ukoll at the same time, imma ma naranix nieqaf naħdem anqas. So just hekk xi ħaġa li daqsxejn iktar flexible, anke nikkunsidra kieku l-qudiem li naqleb għal 4-day week pereżempju l-qudiem mhux issa ovvjament għax għadni kif nibda
u bħalissa I need the money to save for my future. Imma naħseb xi ħaġa hekk, ma nafx. Riċentament kont ngħid li kieku ħajkolli nerġa' nibda mill-bidu imma ikolli 14 ġifieri mhux issa mhux ħanagħmel this career change now for sure. Vera jogħġobni il-job ta' dentist. Ma nafx għala jiena vera fissata fuq having nice teeth. Issa please note jiena mhux li għandi xi snini perfetti għax huma daqsxejn sofor. U anke vera nħogost immur għand id-dentist u meta tnaddaf l-isnien u hekk vera nħogost. Kieku hekk in another lifetime naħseb dentista. Għafolja u kol, taf xiex to be fair. Dejjem ngħid li kieku il-flus mhux problema, vera jġobni xogħol ta' għallima. Ma nafx, nimmaġinani nagħlem il-met at secondary level. As coding ta' met, ma nafx, jiena vera kont nħobb il-met fi sekondarja. Ma nafx, nimmaġinani nagħlem il-matematika fi sekondarja. U l-aħħar mistoqsija li naħseb fitting biex nagħlaq dal-vlog u dil-party tal-Q&A. Xi ħadd saqsieni xi pjanijiet għandkom tibdew familja l-Olanda jew Malta. Li mhux ħanikdeb malli rajt din mistoqsija bdejt ngħid illallu diġà xi ħadd saqsini x'huma l-pjanijiet tagħna biex nibdew familja li by the way not anytime soon. Mhux għax m'għandix familja ta' ġifieri għax jiena dik one of the main goals f'ħajti insomma li kolli tfal u nrabbi familja imma just not now. Bħalissa jisna ċerti li eventwalment ħammurru Malta. Ma nafux meta, naħseb not in the next year for sure, imma eventualment naħseb immorru lura Malta, mhux naħseb eventualment immorru lura Malta. U the reason being li ma nimmaġinawnix irrabbu familja mhux mal-familja tagħna u somewhat mhux for a selfish reason in a way li għax għandna bżonn lajnuna, għandna bżonn min jaralna tfal u hekk, imma iktar għax meta nirriflettu fuq tulija tagħna meta konna żgħar konna again naħseb ġiliet di konna mdawrin bit-tzijiet, bin-nanniet, bil-kuġini. Tfal tiegħi huma jikbru nixtieq li jesperjenzaw l-istess ħaġa. U anke naħseb għalija wkoll nixtieq pereżempju nara l-ġenituri tiegħi jkunu nanniet ukoll. Naf naħseb tkun nieqsa mill-ħajja tiegħi dik it-taċ mal-familja meta jien nkun hom. Anyways, il-video ħanalqu hawnhekk issa nispera li ħadtu gost. Tismawni nredden ukoll. Vera għandu kurzita, kemm ilkom seguni u l-imkien l-ewwel video li rajtu tiegħi. Xi ħadd milux bat li fuq Instagram li l-ewwel video li raw huma kien dak li semmejt tal-cooking a Maltese dish every day for a week x'ħaġek. Meħe, please ejduli fil-comments li video rajtu l-ewwel tiegħi u thank you ħafna mhux ġast li rajtu tal-video imma lil kull min ilu segwini anke ġast jekk ilkom issegwuni mill-ġimgħa l-oħra jew hekk. Veru napprezza li għadkom hawn u li għadkom tissapportuni. Nispera hopefully li nagħmlu sena oħra sa naraw, nixtieq dak huwa l-pjan tiegħi imma ovvjament peress li il-ħajja titkompli waqt li jiena nivlog jew nitfa' dal-vlogs mhux dejjem tkun possibbli nitfa' video fil-ġimgħa. I hope it's okay. Qed nipprova ma nistressjax li nnifsi. Imma narakom fil-video li jmiss li again ħajkun tad-Dolomiti għadni ma bdejx neditjah imma naħseb ħajkun video tajjeb għax again mal-familja. U tiżgħux tħallu like u jekk dan huwa l-ewwel video tagħkom għamlu li subscribe please, thank you. U narakom darb'oħra. Ciao ciao.